Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo, wieħed mill-ftit deputati li ħarġu wonqhom mal-kap Adrian Delija, spiċċa fil-mira diretta tal-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista. Fost oħrajn qalulu biex joqgħod kwiet li għandu moħħu ta' piżella u li waqt li jippontifika dwar l-għaqda hija tixerret il-mibeda. Vassallo spiċċa fil-mira wara li s-sibt li għadda mar fuq Facebook jistaqsi min qed iħallas lill-blogger Manuel Delija. Dan wara li dan tal-aħħar reġa' melbus ta' insinwazzjonijiet gravi fuq il-kap Nazzjonalista Adrian Delija, meta fil-blog tiegħu staqsa jekk Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, ħallasx il-kampanja ta' Adrian Delija fit-tellieqa tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Kien hawn li l-fazzjoni ta' Busuttil sabet ix-xoqqa f'moxta biex tattakka lil Vassallo. L-ewwel li wieġbu kien Andrew Borg Cardona li qallu biex joqgħod kwiet għax jaqta' figura ħjar. Miegħu kompla David Grishti, l-eks-president tal-Azad, li fl-aħħar jiem qal lil Delija biex jitlaq mill-partit jew inkella jniżlu huma b'sabta. Għal-ewwel sqar li aħjar ma jgħid xejn, iżda ma damx ma reġa' bdielu u aktar tard akkuża lil Vassallo li qiegħed jiffomminta l-mibeda u qiegħed jagħmel l-istess bħal meta Adrian Delija ħareġ jattakka lil Daphne Caruana Galizia. U żied jakkużah ukoll li qiegħed iqajjem il-mibeda kontra Manuel Delija. Qallu li dan mhux passaqli, iżda attakk fuq il-libertà tal-espressjoni. Fl-istorja daħal ukoll l-eks-kandidat nazzjonalista Norman Vella u akkuża lil fazzjoni ta' Delija li qegħdin jafġu. Żied jgħid li l-isforzi li qiegħed jagħmel ħadd ieħor hemm min irid iġibhom irmiet. Qallu li l-mistoqsija tiegħu kienet mobbija b'insinwazzjonijiet gravi u li kellu jiċċara. Akkużah li qed isaħħan l-irjus kontra Manuel Delija u li qed jagħmel kampanja muqżiża kontrih. Vassallo spiċċa wkoll fil-mira ta' Kristina Ketkuti, is-sieħba tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. F'kitba fis-Sunday Times of Malta qalet li Vassallo għandu moħħ ta' piżella. Qalet li bħalissa Vassallo qiegħed jieħu kull opportunità biex minn wara l-mikrofonu tar-radju tal-partit jippontifika dwar l-għaqda waqt li jobżoq il-mibeda fl-istess ħin. Is-sieħba ta' Busuttil qalet li fil-Parlament toddhom fuq subajk id-deputati ta' stoffa u li l-maġġoranza tagħhom huma medjokri. Dan l-attakk wassal għal reazzjoni oħra minn Vassallo li fuq Facebook qalilhom li min qed jiżra l-firda ma jistax jaħsad l-għaqda. Ir-reazzjoni tal-fazzjoni Busuttil waslet f'tebqatajn mill-eks kandidat Wayne Hewitt u b'ċiniżmu staqsih jekk kienx qed jgħid għalih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.